Sit elettroniku li waqqaf il-Partit Nazzjonalista bilan li l-pubbliku jkejjel il-prezzijiet tal-fuel inħadem fuq kalkoli li għamel wieħed mill-uffiċjali pubbliċi membri fil-Google Group ta' Tonio Fenek. Google Group li sar magħruf iktar bħala il-grupp ta' spjunaġġ. L-Orizzont żvelat email ieħor f'dan il-grupp, email li fih l-eks Ministru tal-Finanzi talab lajnuna dwar diskors li kellu jagħmel fil-Parlament. Chris Patch, manager fil-Bank Ċentrali, li bħalissa jinsab fuq leave sfurzat, qal li l-Fenek li ħadimlu stimi biex ikun jista' jqabbel il-benefiċċji li gawdew il-familji mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma mal-prezzijiet tal-fuel. Dan għax skont Patch il-prezzijiet kienu ogħla mirati fis-suq. Patch informa wkoll lil Tonio Fenek li mal-email kien qed jimiżlu wkoll it-tabelli li fil-qosor jiddeskrivu l-istimi. Staqsih ukoll jekk rid jibgħatlu wkoll dokumenti li fihom hemm id-dettalji ta' kif ħadem l-istimi. Għal diversi ġimgħat il-prezz tal-petrol kien temewlenija fil-propaganda tal-Partit Nazzjonalista. Għalkemm meta fuq medda ta' żmien irriżulta li l-poplu qabillu bil-hedging li għamel il-gvern ma baqax jitkellem dwar is-suġġett. Kienet il-Gazzetta Torċa li l-ħadd li għadda żvelat kif Tonio Fenek kien ikollu aċċess dirett għal tarif internu sensittiv minn qatt ta' istituzzjonijiet ewlenin tal-gvern biex imexxi l-aġenda tal-partit tiegħu fil-qasam tal-finanzi.